Alfred u George De Giorgio li jinsabu akkużati bl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia talbu għal maħfra presidenzjali biex jagħtu informazzjoni dwar mandant u middleman li fosthom skont wieħed mill-aħwa hemm ex-ministru li jismu qed jintrabat mal-qtil tal-ġurnalista. Din it-talba l-proklama saret mill-avukat William Kuxkiri fisem l-aħwa De Giorgio. Fit-talba tiegħu Alfred, magħruf bħala l-Fulu, qal li għandu informazzjoni li timplika ministru attwali u ex-ministru bħala mandanti f'każ ta' attentat ta' serqa aggravata u omiċidju, aktarx b'referenza għal każ ta' serqa sfrattata li seħħet fl-2010 fuq il-kwartieri tal-Bank HSBC f'Ħal-Qormi. L-aħwa De Giorgio u Vince Muscat, magħruf bħala l-Koħħu, kienu arrestati f'Diċembru tal-2017 b'akkużi li jagħmlu l-bomba li qatlet lil Daphne Caruana Galizia xarejn qabel. Ftit tal-jimilu Muscat xied li l-aħwa De Giorgio kienu tkellmu miegħu u kixfu l-involviment tal-ex-Ministru Chris Cardona u sieħbu David Gatt. Il-Fulu qed jgħid ukoll li għandu informazzjoni dwar qtil ieħor li sissa għadu ħadd ma tressa l-qorti dwaru. Min-naħa tiegħu George De Giorgio, magħruf bħala ċ-Ċiniż, qed jgħid li għandu informazzjoni dwar mandant u min wettaq qtil li sissa ħadd ma tressa l-qorti dwaru kif ukoll żewġ każi ta' karozza bomba. Dawn it-talbiet tal-proklama li għamlu l-aħwa De Giorgio issa jinsabu fidejn il-kabinett ta' Roberta Bela.